Madwar 13,000 vettura f'pajjiżna huma rreġistrati mat Transport Malta bħala vintage cars, jew aħjar karozzi klassiċi. Il-maġġoranza aktar minn 9,000 huma karozzi, segwiti mill-muturi. Biex vettura tkun klassifikata bħala klassika irid ikollha aktar minn 30 sena u tkun qrib ħafna tal-istat oriġinali tagħha. Karozzi klassiċi jistgħu jintużaw biss għall-użu privat u mhux biex iġorru passiġġieri u oġġetti li jistgħu jiġġeneraw il-qlieħ. Ikollhom kemm ikollhom żmien, vetturi klassiċi jridu jinżammu f'kundizzjoni tajba li tirrispetta l-karatteristiċi oriġinali. Dan ma jfissirx li ma jistgħux isirulhom xi modifiċi, imma sa ċertu punt, kif spjega l-uffiċjal ta' Transport Malta, Montebello. Eżempju forsi jifmuh ħafna. Qegħdin nitkellmu fuq Escort MK1 li ħarġet magna 11. Din jista' jkollha ċertu modifiċi, pereżempju tibdel l-magna għal waħda Ford tal-istess żmien 16, modifiċi fuq il-body pereżempju jista' jkun hemm ukoll biex tagħmilha tixxibaħ iktar lej RS16 Escort ukoll, ovvjament tista' tibdilha it-tyres u modifiċi oħrajn, però li tibqa' mal-epoka biex niftehmu. Huwa spjega kif l-aħħar snin ġew innutati ċertu abbużi mis-sidien ta' karozzi klassiċi. Tintuża kuljum, tintuża forsi għax-xogħol, rajna minnhom sfortunatament forsi ħanuża eżempju kemm xejn estrem, anke bislielem fuqhom u bil-patalotti taż-żeba fil-karozza stess, aħna l-iskema mhijiex aimed għal daw it-tip ta' users. Bilan li dawn l-abbużi jinqataw, l-uffiċjal spjega miżura li ġiet introdotta brabta ma' din l-iskema fil-budget li għadda. Vettura vintage ma tistax tagħmel iktar minn 3,000 km fis-sena. Jekk aħna qegħdin naraw li dan il-limitu inqabes, meta il-persuna jiġi biex jerġa' iġeddet il-liċenzja ta' ċirkolazzjoni, hemmhekk ħajkollu bżonn iħallas jew ikun suġġett li jħallas il-liċenzja in full. Kull min jixtieq jirreġistra xi karozza klassika u jgawdi mill-iskema rispettiva jista' jagħmel dan minn fuq is-sit ta' Transport Malta. Mela biex wieħed japplika għandu bżonn jimla formularju il-VH15 jekk hija karozza diġà irreġistrata Malta, jieħu minn ritratti tal-vettura minn ġewwa l-engine bay u minn barra mid-diversi lati tagħha u jew jibgħat l-application bil-posta jew jiġi bija il-Land Transport Directorate.